Il-ġimgħa fil-għaxija saret qudiesa li fakret il-memorja tad-deputat tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo huwa miet fit-18 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet fl-età ta' 67 sena. Din il-qudiesa kienet organizzata mill-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista f'San Ġwan b'kollaborazzjoni mad-deputati tal-Partit Nazzjonalista Albert Buttigieg u Graziella Attard Previ fejn Arrigo ġie mfakkar bħala politiku li dejjem kien jara kif se jgħin lil dak li jkun. Apparti x-xogħol imprezzabbli li wettaq matul is-snin fil-politika, Robert Arrigo serva wkoll bħala President tal-Klabb tal-Futbol ta' Sliema Wanderers u qabel kien sindku ta' Sliema. Preżenti għal din il-qudiesa kien hemm Mart Robert Arrigo Marina, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, kif ukoll diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista.